il-Knisja tiddistingwi ruħha mill-komunità Lodija li sawrita u mid-dinja pagana li fiha kibret. Diġà fl-ewwel mit-sena l-Knisja tħoss il-bżonn li tagħti risposta lill-kitbiet ta' awturi pagani li bdew jikkontrarjawha. Hawnhekk nindunaw li anke kienet komunità għadha pjuttost żgħira numerikament, bdiet tagħmel differenza għaliex bdiet tattira l-attenzjoni ta' dawn l-orrief fid-dinja pagana li bdew bil-kitbiet tagħhom jattakkawha. L-ewwel kitbiet li għandna wara l-kitbiet tal-Ġdid Testament, aħna nsejħulhom il-kitbiet tal-missirijiet apostoliċi. Għala, għaliex daw kienu l-ewwel ġenerazzjoni ta' kittieba li kitbu propju wara l-ħajja tal-apostli. B'xi mod uħud minnhom anke tradizzjoni żomm li kienu dixxipli tal-apostli jew inkella li ltaqgħu ma' nies li kienu dixxipli tal-apostli. Hekk naraw pereżempju lil Klement ta' Ruma li nodduh fost l-ewwel ekraja, fost l-ewwel sfijiet nsejħu ta' din il-belt. Hekk dan iħoss il-bżonn li jkompli l-kitbiet fl-istess tradizzjoni ta' San Pawl. Iħoss il-bżonn pereżempju li jintervjeni, li dan huwa importanti ħafna l-Knisja ta' Ruma fil-missjoni tagħha, f'komunità oħra li ma kienx dik Rumana, fil-komunità ta' Korintu, u jgħin il din il-Knisja f'diffikultajiet li bdiet taffaċċja hemmhekk. Klement ta' Ruma jħoss il-bżonn li jikteb lil din komunità fil-mod kif bdiet titratta lil dawk li kienu qed imexxuha. Fost il-missirijiet apostoliċi għandna l-Injazzju ta' Antiokkja. Injazzju li jgħaddi fil-priġunija tiegħu bħala priġunier minn numru ta' knejjes u li jħoss il-bżonn li jħallilhom fuq l-eżempju ta' Pawlu ittri li jinkoraġġuhom fl-għajxin tal-fidi. Injazzju li l-martiju tiegħu deskritt bħala offerta ewkaristika. Hawnhekk diġà naraw l-għarfien tal-Knisja, il-fidi tagħha hekk fis-sagrifiċċju ewkaristiku, tant li l-offerta ta' dak li jmut martri għal Kristu hija mqabbla ma l-offerta ta' Kristu nnifsu. Tissieħeb ħaġa waħda mal-Ewkaristija. Dawn l-ewwel kitbiet interessanti għaliex mhux biss diġà jippruvaw jibdew jagħtu risposta lid-dinja pagana li tqiegħed ċertu sfidi lill-komunità Nisranija, imma anke jiġdu naturalment dawn importanti fuq il-mod kif din il-komunità Nisranija kienet tgħix il-fidi tagħha, tiċċelebra l-fidi tagħha, hekk taġixxi fil-ġurnata ta' kuljum, kif din il-Knisja anke bdiet tixteret madwar id-dinja. Nixtieq li għandna ħafna iżjed kitbiet minn dawn naturalment għaliex huma tieqa importanti fuq il-ħajja tal-Knisja f'din l-ewwel mit-sena. Fil-ftit kitbiet li fadlilna noddu l-kitba pereżempju ta' Polikarpu u kitbiet oħra attribwiti pereżempju lil Barnaba jew inkella kitba magħrufa bħala tar-Raj ta' Hermas. Kitba importanti għalina hija id-didake, it-tagħlim ta' 12 l-Apostlu. L-ewwel forma ta' katekiżmu nistgħu nsejħulu l-Knisja. Hawnhekk naraw diġà kitba li trittejn il-komunità Nisranija u qed tiddistingwi ruħha mill-komunità Lodija u kif għandha taġixxi u tgħix il-fidi tagħha. U din il-kitba titfalna dawl anke fuq punt importanti ħafna tal-fidi tagħna, pereżempju fuq il-Magħmudija, fuq l-Ewkaristija, kif il-Knisja tgħix is-sawm. Kif jibda żmien għandna kitba tat-tieni ġenerazzjoni nistgħu nsejħula, qed dawk li jgħixu wara dawn il-missirijiet. U hekk il-Knisja tibda tħoss il-bżonn issa li twieġeb b'mod iżjed dirett għall-isfida ta' dinja pagana. U dawn nsejħulhom missirijiet apoloġetiċi. L-apoloġija hija li mhux wieħed naturalment kif nifhmu għallhom li wieħed jiskuża ruħu, ma l-wieħed jagħti spjegazzjoni għar-raġuni ta' dak li huwa jemmen fih fil-każ ta' dawn il-missirijiet. Min huma dawn il-kittieba? Hekk noddu fosthom pereżempju il-San Ġustinu. Importanti ħafna għalina għaliex jifħilna tieqa fuq kif il-Knisja diġà tiċċelebra l-Ewkaristija b'riti stabbiliti. Hekk forsi llum ħafna jgħidu ma dawn mhux riti li vvintajtuhom intom, il-Knisja vvintat forsi iżjed tard, hekk hija sfida anke l-Knisja Kattolika li trid twieġeb għaliha. Le, li tuġġel l-Knisja narfu l-għeruq tagħha diġà fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Apostli u għandna spjegazzjoni ċara diġà f'kitba tal-ewwel sekli nitkellmu fit-tieni u t-tielet seklu, fil-każ ta' San Ġustinu fit-tieni seklu li tispjegalna b'mod ċaru li fiha naraw diġà spjegata l-Quddiesa kif ngħixu aħna llum, ġifier liturġija tal-kelma u liturġija tal-Ewkaristija. U jispjega b'mod dettaljat bit-talb li huma jgħidu. Dan Ġustinu kien filosofu, tant li qabel ma ħadden il-fidi nisranija, diġà kien fittex spjegazzjoni għall-ħajja tiegħu filosofiji oħrajn, filosofija platonika, hekk li l-Knisja tant tibni fuqha, neoplatonizmu l-istess. Huma kurrenti taħsib li l-Knisja kibret fihom. Hekk li kienu mxardin fid-dinja li fiha l-Knisja kibret.
Naturalment naraw dana iż-żwieġ bejn il-filosofija pagana, il-kultura li fiha l-Knisja kibret, il-Knisja ma kibritx vakum, u id-dinja lodija, ir-revelazzjoni. Għandna nies bħal Tertuljanu li jażel li jirrispondi l-oppożituri tal-Knisja anke b'xi mod billi jwaqqagħhom maċ-ċajr, billi juri kemm kienet mibnija fuq pedamenti deboli, l-argumentazzjoni kontra il-fidi nisranija. Għandna nies bħal Oriġene, filosofu li jażel li jikkumbatti il-dawn li bdew jattakkaw il-Knisja anke billi ifittex li jeżerċita u jipproduċi filosofija nisranija. Argumenti filosofiċi li jagħtu saħħa lill-fidi nisranija, lill-revelazzjoni. Dana iwieġeb bħal awturi bħal Celsu, awtur pagan li nafu bih mir-risposta li ta' kontrih Oriġene. Dal-awtur pagan ħass il-bżonn li waqqa ridikolu l-ħajja ta' Kristu u l-ħajja tal-Verġni Marija. Waħda mill-isfidi li kellha taffaċċa ir-reliġjoni nisranija fid-dinja pagana kien il-fatt li dawn il-pagani kellhom rispett kbir lejn dak li hu tradizzjonali, lejn it-tradizzjoni. Waħda mill-akkużi li setgħu ġibu kontra l-Knisja, kontra l-komunità nisranija kienet li dawn kienu għadhom kif deru fuq ix-xena, għalihom dawn ma kellhomx tradizzjoni u r-Rumani kienu reżistenti ħafna għal dak li huwa ġdid fil-qasam tar-reliġjon. Il-Knisja ma kellix taffaċċja biss sfidi mid-dinja pagana minn barra, imma anke sfidi minn qalb in-nies tagħha stess. Jekk il-Knisja ridet tifhem kif tagħmel dejjem bil-qawwa tal-Ispirtu dak li temmen fih. Daw l-awturi fiċċew li jarfu iżjed jispjegaw aħjar dak li rċevew minn idejn l-Apostli, dak li verament jagħmel parti mill-fidi, dak li verament huwa l-fidi tagħha u dak li mhuwiex. Hekk fost l-ewwel ereżiji, naturalment aħna nsejħulhom ereżiji, tagħlim differenti, tagħlim li l-Knisja għarfet maż-żmien li ma kienx it-tagħlim li għaddilna Ġesu permezz tal-Apostli, li ma kienx jaqbel mal-Vanġelu. X'kienu dawn l-ewwel ereżiji? Hekk għedna waħda mill-ewwel sfidi li kellha l-Knisja kienet ir-relazzjoni tagħha mal-poplu ta' Iżrael, mal-poplu li rċieva l-Wedid. Sfortunatament mill-bidu kien hemm nies li kellhom reazzjoni negattiva għall-Lut. U waħda mill-ewwel ereżiji li naraw fil-ħajja tal-Knisja huwa l-Marċjoniżmu. X'kien dan il-moviment? Dan il-moviment jieħu naturalment ismu mill-persuna li propagat li mexxiet dawn l-ideat, ċertu Marċjon. Dan x'kien jemmen? Dan kellu reazzjoni negattiva għal dak kollu li kien ludi. Tant li saba diffiċli jaċċetta kif l-Alla tal-Antik Testament għad seta' jkun ukoll l-Alla ta' Ġesu Kristu. Raf l-Antik Testament Alla li huwa krudili, Alla li jirreaġixxi mod qawwi. U ma stax jirrikonċiljah jew ma rridx jirrikonċiljah mal-viżjoni ta' Alla bħala missier, Alla li hu mħabba, Alla kif naraw fil-Ġid Testament. Soluzzjoni sab da Marċjun għal-problema tiegħu. Sab soluzzjoni li għalih kienet tidher faċli. Għata l-barra mill-Iskrittura l-Antik Testament kollu, mill-Vanġeli żamm wieħed, l-Evanġelju ta' Luqa, miktub minn persuna ġejja mid-dinja pagana għal-Ġentili, ippurifika l-ittri ta' Pawlu minn kwalinke referenza l-Antik Testament u għalhekk spiċċa ikkrea verżjoni tiegħu tal-Kristjaneżmu. Verżjoni l-Knisja qatt ma setgħet taċċetta. Forma oħra ta' ereżija fil-Knisja tal-bidu kien il-Montaneżmu, moviment profetiku, moviment jibni fuq il-profezziji. Dan Montanu jakkompanja ruħu minn żewġ profetessi. Skontu dal-profetessi kull ħaġa kienu jgħiduha taħt il-qawwa tal-Ispirtu. Tant li wasal biex jgħid li kull ma kienu jgħidu huma kien l-Ispirtu s-Santu nnifsu li qed jitkellem. Għalih qasam l-istorja tas-salvazzjoni fi tlieta. L-Antik Testament kien iż-żmien tal-missier, meta l-missier tkellem. Il-Ġid Testament huwa żmien tal-iben, meta tkellem l-iben. U żmien ta' wara, ġifieri żmien li fih Ħexu, kien iż-żmien tal-Ispirtu. Għalhekk huma kienu l-veru Knisja, l-Knisja tal-Ispirtu. Montanu mar pass il qudiem, għalih Kristu kien wasal biex jiġi lura. U saħansitra wasal biex ħabbar il-belt li fiha Kristu kellu jidher, il-belt li fiha kien jgħixu. Naturalment meta dan ma seħħx, u din ħaġa li naraw tirrepetu ruħha fl-istorja tal-Knisja, spiss iqumu nies li qisu żmienhom bħala żmien li fih Kristu ħajerġa' jiġi lura. Meta dan ma seħħx, in-nies tilfu ħafna mill-interess tagħhom fil-verżjoni ta' Kristjaneżmu li pritkaw. Forma oħra ta' ereżija, hekk nixtieq nagħlaq b'din, hekk ereżija li kiddet ħafna l-Knisja li tibqa' tirrepeti ruħha spiss fl-istorja tal-Knisja, hija s-Sabeljanizmu jew l-Modaliżmu. Daw sabuha diffiċli kif Alla seta' jkun Alla wieħed fl-istess ħin tliet persuni, kif aħna nemmnu f'Alla wieħed fi tliet persuni.
u provaw isibu soluzzjoni faċli għal dan. Qalu, isma', Alla huwa wieħed. It-tliet persuna biss manifestazzjonijiet ta' Alla. Jekk Alla fl-Antik Testament jidher bħala Missier, fil-Ġdid Testament jidher bħala l-Iben u fi żmienna jidher bħala l-Ispirtu Santu. Knisja talment ħasset il-bżonn tintervjeni u rat f'dan ereżija li mur lil mit-tagħlim u mill-fidi tagħha fit-Trinità imqazza. Naraw għalhekk kif għadna fit-tieni seklu diġà l-Knisja taffaċċja numru ta' sfidi u diġà tirrispondi b'mod ċar għalihom permezz ta' awturi li għatanna l-kitbiet tagħhom u li jiftħulna dawl fuq kif il-Knisja għarfet tispjega l-fidi tagħha f'dawn l-ewwel sekli tal-għajxien tagħha.